Sta għalikom illum. Jiena ħanibda bl-ewwel semifinalista llum. Huwa fil-fatt Mattias Brancaleone. Nagħtuh merba fuq sibtek. Hi Mattias. Mela Mattias ikanta, x'ħadd kantanna llum? Illum Kemmu Sabiħ ta' Semi Bartolo. Kemmu Sabiħ ta' Semi Bartolo. Jiena ħalli l-ispazju fidejk, ħanisimgħu il-vuċi ta' Mattias u mbagħad naraw ukoll x'se jiġri fid-destin ta' Mattias għal The Malta Talent Awards. Sinjuri, għalikom Mattias Brancaleone. Kemmu sabiħ li f'dell isħab imtaqqa biex tara tlamza zuħ għajnek tal-għom. Kemmu sabiħ li torot u tistembaħ u tibqa tara tlama l-kem tiftaħom xsibt. Kemmu sabiħ li tgħix u tajjex darba fin wieħed biżġoħin li ma jafx dema. Kemmu sabiħ li tgħix żassu ħal dejjem għax huwa żmien li jisraq kull ma ksibt. Ħalli għax-xemx fit-tluqa bħal finżula issibek tmelles riħ parit. Ħallih il-qamar jilħab mal-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trot ħajjiet. Kemmu sabiħ li titla' ċaċet kollha u tinżel fl-itlamwiet f'ijan moħbija. Kemmu sabiħ li min si tkun il-folla u ismek isru tal-qalbek biss. Grazie. Mattias Brancaleone kien propju l-ewwel semifinalista llum. Grazzi Mattias, niltaqgħu miegħek iktar tard. Mela ma importax